Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kompla jiddefendi bla għedha lil viċi kap tiegħu anke jekk ismu tfaċċa f'investigazzjoni kbira dwar ħasil ta' flus. Mistoqsi jekk Fenek Adami għandux ikun sospiż sakemm titlesta l-inkjesta, Busuttil kellu din ir-reazzjoni. Taħseb li given li għaddija l-inkjesta Beppe Fenek Adami għandu jissospendi ruħu bħala viċi kap? Inti bis-serjetà tajt montatura kompleta mill-bidu sal-aħħar fuq Beppe Fenek Adami minn gvern li huwa iddisprat. Kienet il-Malta Today lil ħadd li għadda żvelat l-aħbar bis-sem ta' ġurnalist internazzjonali ta' esperjenza bl-isem ta' Mark Hollingsworth. Iżda lil dawn Busuttil attakkom ukoll. U jiena nimmaġina li inti intelligenti biżżejjed illi. Għalhekk intelligenti biżżejjed li ma nistax nifhem kif inti qed tgħid li ġurnalist bi 30 sena esperjenza tiddeskrivih bħala montatura. Diġà weġibna fuq Beppe Fenek Adami u għadna x'kombinazzjoni li din l-istorja toħroġ fuq il-Malta Today. L-investigazzjoni kienet sospiża ftit xhur qabel l-elezzjoni ġenerali, fi żmien li Beppe Fenek Adami kien assistent parlamentari fil-Ministeru tal-Intern. Dwar dan ukoll Busuttil ma weġibx. U dwar il-kombinazzjoni meta kien segretarju parlamentari għal Home Affairs investigazzjoni twaqqfet.